Bejn frar u Mejju tal-2026 l-awtoritajiet wettqu 22 spot check immirati fuq taksis u vetturi wipe rate li matulhom ġew spezzjonati aktar minn 1500 vettura. Dan ġie żvelat mill-Ministru għall-Mobbiltà Sostenibbli Chris Bonnet fit-tweġiba parlamentari għall-mistoqsija tad-deputat Adrian Derija. Il-Ministru spjega li dawn il-kontrolli saru bħala parti mill-isforzi ta' infurzar biex jiġi żgurat li s-servizzi tat trasport pubbliku qed joperaw skont ir-regolamenti u l-liġijiet fis-seħħ. Fit-tweġiba parlamentari oħra relatata mill-istess deputat, Bonnet qal ukoll li matul l-istess perjodu 96 operatur tal-wipe rates kienu suġġetti għal passi regolatorji fosthom sospensjonijiet, revoki, kanċellazzjonijiet tal-permessi jew investigazzjonijiet mill-awtoritajiet. Min-naħa l-oħra l-Ministru ċara li fuq kwalunkwe tip ta' taksis oħra ma ttieħdu l-ebda passi simili kontra operaturi tat-taksis hekk kif matul dawk l-4 xhur ma kien hemm l-ebda sospensjoni, revoka jew investigazzjoni li kienet tikkonċernahom.